Sorsi informati tajjeb qalu lil One News li l-inġinier Louis Jordan Majna ser jieħu l-kariga ta' kap eżekuttiv fl-Enemalta. Huwa ser jieħu din il-kariga wara r-riżenja ta' Karl Camilleri u talab jirriżenja mill-port tad-diretturi tal-Enemalta fost l-oħrajn brabta mal-każ tal-Mersabtan li dwaru għaddejja investigazzjoni. L-inġinier Karl Camilleri nħatar fil-kariga f'Novembru tal-2008 biex jimla l-post battal ta' David Spiteri Ġinġel. Sa issa l-Gvern għadu ma tkellimx uffiċjalment dwar din ir-riżenja minn korporazzjoni li taqa' taħt ir-responsabilità politika tal-Ministru Tonio Fenek. Fis-sigħat li għaddew l-Speaker tal-Parlament Slovak ressaq liġi maħsuba biex għas-sena d-dieħla jkunu friżati is-salarji tal-Ministri. Il-Prim Ministru tal-Slovakkja Iveta Radičová ser tuża proċeduri parlamentari speċjali sabiex din il-liġi tgħaddi hekk kif il-Parlament Slovak ser jiltaqa' għal darb'oħra biss matul din is-sena. L-istess Prim Ministru qalet li kieku setat kienet tieħu miżuri aktar ħoroġ. Iżda żiedet li trid tkun żgura li liġi tgħaddi mill-Parlament. Il-Gvern Slovak huwa l-aħħar minn sensiela ta' gvernijiet Ewropej li ħadu passi simili. Fl-Ingilterra l-ewwel pass tal-Prim Ministru David Cameron kien li jnaqqas is-salarju tiegħu tal-Ministri b'5%. Fi Franza l-Prim Ministru François Fillon dan l-aħħar ħabbar li s-salarji tal-membri tal-Gvernu tal-President Sarkozy kienu qed jiġu friżati. Fl-Irlanda l-ewwel deċiżjoni tal-Prim Ministru Enda Kenny kien li ħabbar tnaqqis fis-salarji tal-Ministri. Fil-Finlandja wkoll bħala parti mill-isforz biex ikompli jonqos id-deficit b'deċiżjoni tal-Ministru tal-Finanzi Jutta Urpilainen, il-Ministri naqsu s-salarji tagħhom bilan li juru li huma wkoll ser ikunu qed jagħtu is-sem tagħhom. Fil-Bulgarija l-Prim Ministru Bojko Borisov mhux biss ħad deċiżjoni li jfriża s-salarji tal-politiċi iżda kien propost li dawk li ma jattendux il-Parlament jibdew ikunu immultati. Pajjiż ieħor fl-Ewropa fejn il-Ministri raw is-salarji tagħhom joqsu bi 15% kien il-Bosnija wara deċiżjoni tal-Prim Ministru ta' dakinhar Milorad Dodik. Lorenz Gonzib qed ġustifika d-deċiżjoni li jagħti żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa lilu nnifsu u lill-Ministri tiegħu. Waqt programm fuq l-artikej li ddiskuta l-budget ippreżentat it-tnejn li għadda, il-Prim Ministru qal li b'din id-deċiżjoni iħoss li jagħmel ġustizzja. Lorenz Gonzi qal li ma jistax jifhem għal anqalat din il-kontroversja. Deputat li jsir Ministru irid jieqaf mix-xogħol professjonali tiegħu u għalhekk fi kliem il-Prim Ministru jixraqlu li jitħallas kumpens bħalma jitħallas kulħadd. Malta, l-Italja, Spanja u Greċja huma l-aktar 4 pajjiżi fl-Unjoni Ewropea li għandhom inċidenza għolja tal-preżenza tal-mikrobu MRSA fl-isptarijiet. L-MRSA huwa mikrobu li hu reżistenti għall-antibiotiċi u bekk aktar perikoluż biex jiġi trattat. Speċjalment f'pajjiżna fejn kif jixed rapport ippreżentat minn Mark Sprenger li hawn direttur taċ-Ċentru tal-Prevenzjoni tal-Mart għandna kultura fejn jintużaw l-antibiotiċi għal xejn b'xejn. Starix tal-Unjoni Ewropea juri kif 55% tal-Maltin ammettew li jużaw l-antibiotiċi fl-aħħar 12 xahar. Il-medja Ewropea hija ta' 40%. Il-Kummissarju Ewropew tas-Saħħa John Dalli introduċa pjan bi 12 azzjoni blan li limita t-tixrid ta' dan il-mikrobu anke binqas użu ta' antibiotiċi. Fi żvilupp ieħor fis-Stqarrija Segretarjat Parlamentari għall-Anzjani u Kura fil-Komunità ikkonferma li kien hemm 3 każi ta' skabja fir-residenza tal-Anzjani ta' San Vincenz. Dalgħodu għal-ħabta ta' 6:15 seħet serqa minn ħanut Klavis fi triq ir-Repubblika il-Belt Valletta. Minn dan il-ħanut tal-ġojellerija nserqu djamanti u deb u 700 euro fi flus kontanti. Dal-istazzjon informat li l-ħanut ma kellux alarm, CCTV kamera u sansitra lanqas insurance fuq il-post. Il-ħallelin daħlu minn ħanut li madux jintuża u jinsab fuq wara tal-ħanut tal-ġojellerija biex imbagħad ħafru toroq u niżlu mis-saqaf. Is-sit tal-ħanut skopra bis-serqa meta fetaħ il-ħanut dalgħodu. Illum ser tiftaħ il-fira Kwalità Malta fl-MFCC ta' Qali. Fira li nibtet fuq l-idea tal-mexxej laburista Joseph Muscat u li fija ser ikunu qed jipparteċipaw għatta kumpaniji li ser jesebixxu l-prodotti tagħhom. Aktar minn 90 esebitur ser ikunu qed jieħdu sehem f'din il-fira. Din il-fira ser tinkludi korsijiet fuq iż-żejt tas-sebbuġa, rugby, swirjiet tal-moda, prodotti Maltin, amara, ikel, xorb u divertiment. Il-fira mistennija tiftaħ illum fil-5 ta' filgħaxija mill-kap tal-Oppożizzjoni Dr. Joseph Muscat. B'din il-fira l-Partit Laburista mhux biss ser ikun qed juri l-apprezzament tiegħu lejn l-industrija lokali, iżda wkoll jisħaq li ċ-ċavetta biex l-ekonomija ta' pajjiżna tissaħħaħ huwa it-tkabbir ekonomiku. Illum il-Prim Ministru Taljan Mario Monti mistennija jaffaċċja vot ta' fiduċja ieħor fil-Parlament. Dan huwa t-tieni vot ta' fiduċja li qed jaffaċċja l-Prim Ministru minn mindu nħatar il-ħadd li għadda. Monti nħatar wara li Silvio Berlusconi irriżenja minħabba l-kriżi ekonomika li hemm fl-Italja. Il-Prim Ministru l-ġdid wiegħed li ser jiġġieled l-evażjoni tat-taxxa u ser jagħmel riforma fil-pensjonijiet.
It-temp għal kumplament tal-ġurnata ser ikun ftit jew wisq imsaħħab li jsir ftit imsaħħab waqt iċ-ċemxin jew ċari kultant. Riħ moderat mill-Grik il-vant li jsir moderat għal ftit qawwi kultant. Baħar ġeneralment moderat imbagħad baxx mill-vant, temperatura tal-baħar 21 grad. L-ogħla temperatura 19 grad, l-inqas temperatura 13 grad. Indiċi UV 3.